Beat the Silence hija din it-tema ta' kampanja ta' 16 jum biex tqeb kuxjenza brabta mal-vjolenza domestika f'pajjiżna. Net News kellem mal-Kummissarju dwar il-vjolenza bbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika Samantha Pax Gazan fejn spjegat il-programm miżawt b'inizjattivi u attivitajiet varji. Iżda fuq kollox dwar il-bżonn tal-attiviżmu kollettiv tal-poplu fost l-oħrajn anke bl-isports. L-għan huwa li kemm ingaġġajna sportivi kemm nisew kemm irġiel f'din il-kampanja imma wkoll li nilħu segwaċi tal-isports għaliex hija pjattaforma kbira urdu nirkonoxxuh dan u allura biex is-segwaċi wkoll ikunu aktar kollhom iktar għarfien dwar dan l-aspett. Hija spjegat ukoll li se jkun qed jitqassam materjal b'informazzjoni essenzjali f'dik li għandha x'taqsam emerġenza. Bi QR code wieħed jista' jaċċessa direttorju li ħajkun aċċessibbli fuq il-website tagħna fejn ħajkun hemm informazzjoni dwar servizzi u supporti li wieħed jista' jfittex jew għadha tista' tfittex meta ikollha bżonn l-għajnuna. Pax Gazan saħqet li n-nisa u tfajliet huma l-aktar suscettibbli għal din it-tip ta' vjolenza madankollu insistiet li ma jistax jintesa l-fatt li hemm irġiel ukoll li qed isofru minn abbuż vjolenti. Fil-waqt li insistiet li kull persuna għandha twassal leħena hija appellat sabiex tinelep l-istigma fil-konfront tal-irġiel fil-waqt li tkellmet dwar l-isfida tal-counter reporting. Hija realtà, sfortunatament ma naqbilx, ovvjament ma naqbilx magħha u nerġa' nħeġġeġ lill-irġiel speċjalment forsi li jkunu għaddejjin minn din il-vjolenza irridu wkoll noqogħdu attenti li ma jkunx hemm sitwazzjonijiet fejn sfortunatament ġieli nesperjenzaw counter reporting, ġifieri koppja li tkun argumentat b'mod sempliċi li ma jaqax taħt vjolenza domestika u jisom biex jimpikaw jagħmlu rapporti lil xulxin. Dan ovvjament m'għandux isir għaliex anke nkunu qegħdin noħonqu ir-riżorsi tal-pajjiż u allura rridu nkunu responsabbli anke meta nagħmlu rapporti, però dejjem importanti illi rapporti jsiru meta vera ikun hemm bżonn. Intant, sena wara mill-qtil ta' Bernice Ċilja vittma ta' vjolenza domestika li propju semet leħena u xorta waħda fallija l-istat. Net News staqsa l-Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg x'inhu jagħmel il-Gvern fil-konfront tal-2280 każ pendenti ta' vjolenza domestika. Is-Segretarju Parlamentari tajt sempliċement illi l-Gvern għamel press briefing. X'tgħidilhom? 2280 persuna li actually beat the silence, ġifieri sfortunatament nemmen li hemm iktar minn 2280 persuna. Kif tweġibhom lil dawn? Nerġa' nfakkrek li din il-ġimgħa stessa minna press briefing tajna elenku tal-ħidma kollha li saret mill-Gvern sieħ sabiex nassiguraw li dak ir-rapport jiġi implementat fl-intir tiegħu. Fi frar ġiet fit-tmiem l-inkjesta tal-imħallef emeritu Geoffrey Valencia u li sabet li l-istat falla lill-om ta' żewġ tfal li kellha tħallas bħajjitha u sal-lum aktar minn 9 xhur wara għadu ħadd b'umilta ma refa' responsabilta ta' emilu.